Nippreparaw lil nfusna biex nieħdu sem minn din l-ikla tal-mulej. L-ikla tal-mulej hija tifkira. Bil-fidi, l-ikla tal-mulej ukoll tista' tkun inkontru laqa mal-mulej irxoxt. Fil-ħobsu l-inbid Ġesu jiltaqa' magħna b'mod speċjali, b'mod uniku. Differenti wkoll milli ntaqa' magħna nistgħu ngħidu hekk fit-talb jew fil-qari u bl-itkar tal-kelma. Għalhekk l-ikla hija okkażjoni fejn Ġesu jersaq lejna u hija opportunità wkoll fejn aħna nistgħu nersqu lejh. Infakkarkom li Ġesu qatt ma jiġi idu fidu, imma jersaq lejna kif ngħidu barka f'kulit. Il-maħfra fid waħda u l-qdusija fl-oħra. U ma jagħtix waħda lil min ma jrid it-tnejn. Maħfra u qdusija. Aħna l-kontrarju tiegħu ħafna drabi u l-aħjar mod li nersqu leh bidejna vojda. Aħna ma nersqux wis biex nagħtu xi ħaġa l Ġesu, imma wis probabbli u ħafna drabi nersqu leh biex nirċievu minn għandu. Nirċievu l-maħfra għad-nubiet li wettaqna u li qed inwettqu, nirċievu t-tidwir ta' qlubna, qalbna li faċli tibda tħobb affarijiet materjali, affarijiet tad-dinja, mit-tiġdid ta' moħħna, nirċievu t-tisħiħ ta' rida tagħna li tiddajfilna, it-tqanqil ta' mħabbitna tal-fidi u t-tama li spiss imorru lura jiddeterjoraw, mħabbitna tibret, vera, il-fidi tagħna tiddajjef, nersqu għand Ġesu biex nirċievu ħafna minn għandu dawn l-affarijiet. Ġesu jersaq lejna bħala salvatur u sit, bħala ħaj u renjanti, u aħna nersqu lejh bħala għaddejja, skjavi, bla saħħa, mejtin f'ħafna areas fil-ħajja tagħna. Ġesu jersaq lejna biex jannaqna u jattina taħt delġ u inħajħ, u aħna nersqu lejh ukoll biex fih insibu s-sigurtà u l-mistrieħ għal ruħna. Ġesu jersaq lejna wkoll b'dikjarazzjoni perfetta ta' mħabbtu lejna li hu jaċċettana aħna kif aħna, u aħna nersqu lejh ukoll b'ammissjoni tal-ħafna nuqqasijiet ta' kif inqasna milli nħobbuh kemm u kif jixraqlu. L-aħwa ħalli dan ikun mument mhux bħal tas-soltu, għamilna ċertu affarijiet, kilna, xrobna, omna, kantajna u tlaqna lehem. Però ħalli jkun mument fejn int nerġa' ngħid bil-fidi tiltaqa' ma' Ġesu u tirċievi minn għandu dak li jrid jagħtik, maħfra, taqdis, grazzja ġdida. Amen.